Huwa irrilevanti li issa l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco qed jgħid li mhux se jibqa' joffri s-servizzi tiegħu lid-DB Group brabta mal-proġett li se jsir fuq l-art tal-ITS f'San Ġiljan, proġett b'investiment ta' 300 miljun euro. Għamel din id-dikjarazzjoni l-Ministru Konrad Mizzi meta kien qed iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Il-Ministru Mizzi fisser kif issa l-kuntratt huwa ffirmat u għalhekk hija għal kollox inutli d-dikjarazzjoni ta' Mario De Marco li mhux se jibqa' joffri s-servizzi tiegħu lid-DB Group wara li daħal fil-kuntratt klawżola. Dan huwa proġett li se jbiddel se jimpruvi l-ekonomija tagħna, se joħloq 1500 impjieg. Apparti minn dan kollu, il-deputat mexxej tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco kien involut from A to Z f'dan il-proġett. Issa li ovvjament mhux qed jibqa' joffri s-servizzi tiegħu lid-DB Group dan huwa academic issa stage għax il-kuntratt diġà ġie ffirmat. Ġifieri issa żgur m'għandux konflitt of interest għax il-kuntratt ġie ffirmat. Fi stqarrija biex jipprova jiddefendi lilu nnifsu iżda li fihom kien ma' ċaħat li daħal fl-aspett kummerċjali tal-proġett, De Marco qal biss li mhux hu iddetermina l-prezz. Il-Ministru Konrad Mizzi li kemm il-darba spjega li kienet kumpanija tal-awditur indipendenti li ddeterminat il-prezz ta' 60 miljun euro reaġixxa fuq Twitter u qal li De Marco innegozja l-klawsoli kollha tal-kuntratt, inkluż kif se jsir il-ħlas u t-trasferiment. De Marco innegozja anke l-klawsoli tal-penali. ċar ħafna kien Mizzi meta kiteb li dawn huma kollha klawsoli kummerċjali.